Ebda kellim mill-Partit Laburista maċċetta l-istedina ta' Andrew Azzoppardi sabiex jiddiskutu l-iskandlu l-ġdid li qed jaħkem lill-Gvern ta' Roberta Bela, l-iskandlu ta' serq minn flus il-poplu permezz ta' ġob ta' konsulenza li qatt ma sar, il-ġob ta' Amanda Muscat, paga illi titla sa' 70,000 euro. Il-professur Azzoppardi stieden fuq l-artikej lill-Ministru Clayton Bartolo li l-ewwel ikkonferma imbagħad qallu li ma kienx se jlaħħaq. Andrew Azzoppardi għamel kuntatt mal-kelliema tal-Partit Laburista Norma Saliba illi qatt ma wiġbitu lura. Anke l-President tal-Partit Laburista Alex Xiberras maċċettax illi jikkummenta fuq dan l-iskandlu. Silenzju aktar minn dak ir-riklam tal-ġin li konna naraw fuq l-Italja 1. Ir-rapport jibes mill-Kummissarju tal-Standards fih xejn anqas minn 143 paġna, kollha evidenza. Fost l-oħrajn ir-rapport jikkonferma li l-mara ta' Clayton Bartolo m'għamlet ebda konsulenza mal-Ministeru ta' Clint Camilleri. Dwar dan jikkummenta l-attivista Omar Rababax. Hawnhekk jidher ċar illi il-Ministru bil-manuvra li għamel ħoloq konflitt ta' interess ma' issa l-mara tiegħu. Ovvjament għandha dritt taħdem, imma m'għandix dritt li hija tkun f'dak it-tip ta' konflitt ta' interess li tuħu dawk is-somma ta' flus għal xogħol li mhux kwalifikat. Mela jiena għamilt il-baċellerat, għamilt il-masters biex nispeċjalizza, issa qed nagħmel kors ieħor biex imbagħad jiġi xi ħadd li mhux kwalifikat jieħod li posti u jitħallas dawk is-somma kbar ta' flus. Robert Cremona, Net News.